Tkompli għaddejja l-ħsara minn esponenti tal-Partit Nazzjonalista li qed jagħmlu minn kollox biex ixekklu lil Maltin u l-Awċin kollha minn opportunità unika li tejjeb il-livell tgħixin tiegħu. Wara li ħamġu isem Malta quddiem il-Parlament Ewropew għadu jperċu artikli li xxandru fil-midja internazzjonali dwar il-programm ta' ċittadinanza b'investiment, issa kien imiss li jattakkaw investituri barranin li waslu Malta sabiex jinvestu iktar minn €1,000,000 kull wieħed. Nhar it-tnejn wara nofsinhar ġurnalisti ta' Net News marru l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta sabiex jiffaċċjaw investituri Ċiniżi u Taljani li waslu biex jiddiskutu l-interess tagħhom li jinvestu fil-programm. Din l-attitudni tkompli tikkonferma l-ħsara li qed tagħmel l-Oppożizzjoni u tikxef l-aġenda tagħha li tagħmel minn kollox biex ittellef potenzjal €1,000,000,000 f'investiment barrani f'Malta. F'intervent li kellu fil-Parlament it-tnejn filgħaxija, il-Prim Ministru sostna li ma kinux biss il-mezzi tax-xandir tal-Partit Nazzjonalista li marru l-ajruport, iżda anke uffiċjali tal-Partit Nazzjonalista. Atteġġjament li juri biża' kbira mill-€1,000,000 li se jkunu ġenerati. Daħħasek taħraqhom qalbhom għax-xogħol. Nista' nassigura lin-naħa l-oħra tal-Kamra. Nista' nassigura li din ix-xena li ma titwemmix, ix-xena li ma titwemmix anka permezz ta' 1,000,000,000 u jiddejqu jismgħu din il-figura immiva nirrepetuha 1,000,000,000 illi ħajkunu qegħdin jiġu fil-kaxxa ta' Malta. Al kontrarju, l-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil u l-membri parlamentari tiegħu komdu jħammġu isem pajjiżna filwaqt li jiddefendu pajjiżi oħra. When we single out a member state and when we try to act outside our competence, we send a wrong signal. We would stand accused of political instrumentalization. Minkejja dan kollu jispikka l-interess kbir ta' investituri ta' kwalità li diġà bdew jaslu f'pajjiżna biex japplikaw għal programm. Programm li potenzjalment se jibdel id-direzzjoni tal-pajjiż u jagħmlu wieħed mill-aqwa fl-Ewropa.